Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Sejjer nofri da' sagrifiċċju tal-Quddisa fl-anniversarju tal-mewt ta' ommi. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatina li naqduk b'qalbna kollha biex inġarbu il-qawwa tal-ħniena tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu Timotju. Aziz, dan għallem u issi min jgħallem ħaġa oħra minn ma joqgħodx għal kliem u tieq ta' Sidna Ġesu Kristu u għat-tagħlim skont it-tieqa tiegħu, dan ikun superb u ma jkun jaf xejn, marid bil-marda tat-tilwim u kliem li ma jġibx li fejra u ġlied, tkażbir u suspetti ħżiena u tilwim bejn nies ta' moħħhom maqlub u nieqsa mill-verità u minn għalihom it-tjieba qiegħda għaqlih il-flus. It-tjieba fija lieh kbir, tassew, għal min hu kuntent b'dak li għandu, għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna, sakemm għadna x'nieklu u x'nilbsu, dan għandu jkun biżżejjed għalina. Imma dawk li jridu jistagħnu jaqgħu fit-tiġrib u fix-xibka u f'ħafna xewqat bla sens u taħsara li jitfgħu lill-bnedmin fil-qerda u t-telfin. Għax ir-reba għall-flus, il-għerq ta' kull ħażen, kien ħtija ta' din ir-reba li xi wħud ħarġu barra mit-triq tal-fidi u nfnew b'niked kbir. Imma inti, bniedem ta' Alla, aħrab dan kollu, fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tjieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa, tqabad it-taqbida tajba tal-fidi, qis li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejjaħ u li tagħha għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Għax għandi nibża mill-jiem ħżiena meta jdur għalija il-ħażen ta' dawk li jonsbuni, fġidhom it-tama tagħhom jiftaħru bil-kotra tal-għana tagħhom. Ngħidu ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Ħadd ma jista' jifdi lilu nnifsu jew jagħti lil Alla il-prezz tal-fidwa tiegħu. Għolu wisq il-prezz ta' ħajtu qatt ma jkun biżżejjed biex wieħed jgħix għal dejjem u ma jara qatt il-qabar. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Tibżax meta xi ħadd jistana meta joktor il-ġieħ ta' daru għax xejn ma jieħu f'mewtu, ġieħu ma jinżilx warajh. Ngħidu ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Imqar jekk f'ħajtu iħoss ruħu ħieni u jgħid li faħruh għax jgħaddija tajjeb, imur ukoll mal-ġemgħa ta' missirietu li qatt aktar ma jaraw id-dawl. Ngħidu ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja, Alleluja. Nfaħrek, Missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej ma'kom.
Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu għad idur li bliet u l-irħula jippriedka u jxandar l-Evanġelju tas-saltna ta' Alla. Kellu 112 u xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħżiena u mill-mart. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala li minna kienu ħarġu 7 xjaten, Ġwanna Martħuża, prokuratur ta' Erodi, Susanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-mulej. F'dan il-Vanġielu iżjes San Luqa sempliċement żewġ versi jatina u jurina x'inhi l-Knisja. Il-Knisja huma dawk magħmula mid-dixxiepli 12 u anke min nisa. Għal poplu ludi il-mara kif għatawn u għadna naraw f'ċertu pajjiżi, il-mara ma kienetx tiġi magħduda. Hawnhekk San Luqa qed jurina li l-mara għandha posta fil-Knisja. Edha fl-istess livell ma' 12 huma dawk li jisimgħu il-kelma jaqdu. Imma xi ħaġa interessanti f'dawn it-tlet nisa li jsemmi l-Evanġelista Luqa kienu 3 nisa maħkuma mill-mart. U l-mart l-ikbar marda mhijiex il-marda fiżika imma hija l-marda spiritwali. Infatti l-ewwel li jsemmi lil Marija ta' Magdala li minna Ġesu ħareġ 7 xjaten. U din għandha lilna kollha kemm aħna tagħmlilna l-kuraġġ. Ġesu il-kelma tiegħu biex ma ninsewx il-Vanġelu jibda Ġesu għadda mill-bliet u l-irħula jippriedka u jxandar il-kelma tiegħu. Il-kelma tiegħu m'hemmx raġel jew mara għal kull min jilqaħħa f'ħajtu dik il-kelma tfejqu. Tfejqu mill-ġirħat tal-qalb u tfejqu mill-ġirħat tal-ġisem. Ejjew hekk illum aħna wkoll nippreżentaw dan il-morda tagħna. Imma partikolarment mhux tant il-morda li huma marbutin b'xi marda fiżika. Imma dawk li hemm weġat fil-fond ta' qalbhom. Dawk li qegħdin iħossuhom imwarba. Dawk li qegħdin iħossuhom imfixkla mill-qerq tax-xitan. Ħalli din il-kelma tkun tassew kelma ta' ħelsien, kelma ta' salvazzjoni. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna ejjew ħut jeżjes inresqu it-talbiet tagħna lil Alla il-Missier. Jitolbuk mulej sabiex il-Knisja tiegħek tkompli x'xandar b'ħeġġa u b'imħabba l-aħbar it-tajba lil bnedmin kollha nitolbu. Nitolbu sabiex l-istrumenti kollha ta' komunikazzjoni li ħalaq il-bniedem iservi dejjem għal qadi tal-bniedem u mhux għall-isfruttament tiegħu nitolbu. Sabiex dejn l-Ewkaristija li fija aħna niġu moqdija bil-kelma u bil-ġisem ta' Kristu tagħmel minna u l-koll għaddejja ta' xulxin
fil-Knisja tiegħek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino, nitolbuk mulej biex tbierek il-familji kollha tagħna, l-emigranti tagħna, il-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li tant tħobb lil bnedmin, xerret il-barka tiegħek fuq kull maħlaqt sa ma naslu għandek l-aktar għoli int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħenna lina mulej u isma' it-talb tagħna. Ilqa' bit-tieba dawn l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal-ġieħ ta' jismek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tasmewiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tasmewiet. Qaddis tastawint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-isqof tagħna mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Ikun li tritien. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħalniex f'tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Għamil mulej li id-don tas-sema li jirċivejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u fil-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu immexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Ngħidu tliet avamarijiet, impoġġu hekk il-familji kollha tagħna, l-emigranti, il-morda tagħna taħt il-ħarsa materna tal-Madonna ta' Pino. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.